stilla ċkejkna fil-kobor fidla mitluf ma nufser. Merħba sabiħa fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta bla qabri juża li ngħatat li Ramires xiberas. It-tfajjel li saraq il-qlub tal-Maltin u l-Awċin bil-karizma, s-simpatija u l-umiltà li tispikka fl-imġiba u l-manjieri tiegħu. Ma nqossu koll il-leħen melodjus li kisiblu l-5 pożizzjoni fil-klassifika tal-Junior Eurovision Song Contest li din is-sena sar f'Madrid l-interpretazzjoni tal-kanzunetta Stilla ċkejkna. Min tixtieq tirringrazzja u f'min kontet taħseb waqt li kontet kan? Dejt naħseb f'hom mis-Siri u nixtieq ningrazzja lil Maltin u l-Awċin tas-sapport kollu tagħhom. Ramires der konfidenti fuq il-palk. Staqsejnieh kif kienet iħossu waqt li eluf ta' għajnejn minn madwar id-dinja kellhom għajnejh fuqu. Eċitat u grateful li wasal sem. Iltqajna wkoll ma' diversi mill-ammiraturi ta' Ramires li marru l-ajruport biex jagħtuh merħba. Għandi il-ħabib tiegħi Ramires mar fuq il-Junior Eurovision u mar Spanja u ġi il-ħames u vera eċitata biex nkun miegħu biex ngħidu li we support him for everything he's done. U kif ħassewhom waqt il-wirja tiegħu? Waqt li kienet ikanta jien beda jħossni eċitat u kont nirtot ma Ħassejt tajjeb għalih ħafna. Anka l-high notes. Kuġinuh, Jake Muscat, stqali jinsab gburi bil-wirja ta' Ramires. I love you, good job. Ramires qal jinsab ferħan se jtir li spiċċa fil-5 post, diska li hija kompletament bil-Malti. Biex nitilgħu top 5 ilna li neħdu għal top 5 ġifieri kienu vera kontenti n-nies. Ramires ġabar 153 vot fil-festival, 74 punt mill-ġurija u 79 punt li natawlu mit-televoti. Il-Junior Eurovision Song Contest ta' din is-sena intrebaħ mill-Ġorġa.